Mela, bħala ammont ta' kaloriji, ma nistax ngħidlek jiena inti pereżempju għandek bżonn 2000 kaloriji, għax dan jiddependi ħafna. Kemm inti twil, pereżempju kemm tiżen, kemm inti attiv matul il-ġurnata, imma bħala età tagħkom li hija bejn 13-15-il sena sewwa, jew inkella inqas minn dik l-età, bejn wieħed u ieħor tidu tieħdu bejn 1800 kalorija u 2200 kalorija sewwa. Issa hemm ħafna vitamini li huma importanti u basically kollox importanti, però l-aktar importanti għalikom li qegħdin tikbru huwa l-vitamin D sewwa, għandek il-kalċju sewwa u għandek ukoll il-ħadid. Issa bħala kalċju pereżempju għandek dak li jiġi mill-ħalib, għandek dak li jiġi mill-jogurt, mill-ġobon sewwa. Issa vitamin D, vitamin D toħodha mix-xemx ukoll, ġifieri jekk tagħmel bejn l-10 ta' filgħodu u s-satej ta' l-nofsinhar u toqgħod kwarta fix-xemx, hemmhekk diġà qed tieħu ammont ta' vitamin D għax dik tieħodha mix-xemx through the skin, ġifieri minn ġol ġilda. Issa jekk inti taħseb li ma tantx toqgħod fix-xemx jew inkella bħala ikel għax tista' wkoll toħodha mill-ikel. Pereżempju għandek l-isfar tal-bajt, għandek il-mushrooms, għandek il-fwiet. Jekk taħseb li ma tantx tieħu minn dawn l-ammont ta' vitamin D, importanti li tieħu multivitamins. Issa tgħidli għalfejn multivitamins, għax inti qed tieħu ftit minn kollox u kull ma tkun bżonn f'din l-età hija 600 international units sewwa per day. U dik tkun inkluża ġo multivitamin. Issa importanti ħafna wkoll il-ħadid. Issa l-ħadid mhuwiex xi ħaġa li tieħdu supplement, ġifieri tieħdu minn ġol ikel. Issa eżempji ta' ħadid, ġifieri ta' ikel li fil-ħadid għandek il-laħam pereżempju il-fwiet, sewwa l-brokkoli, l-spinaċi. Issa jekk inti ma tieħux ammont ta' dawn jista' jkollok nuqqas ta' ħadid fil-ġisem. Importanti li dejjem tagħmel test għad-demm darba fis-sena biex inti tkun taf il-vitamini u s-sustanzi kollha jekk inti x'qed toħodhom jew le. Issa jekk ikollok il-ħadid li huwa baxx, hemm ċans li inti dejjem tħossok għajjin. Ġifieri importanti ħafna fl-isports tagħkom, għax dak hu il-ħadid ġor l-ossiġnu ġol ġisem sewwa, allura inti bil-fors m'intix qed tieħu nifs biżejjed u l-muskoli mhux qed jieħdu biżejjed ossiġnu inti ħadd tħossok għajjin. Importanti li tiċċekkja ħalli dawn l-affarijiet ikunu kif suppost ħalli inti tkun tista' tagħti l-aħjar tiegħek fl-isports tiegħek. Thank you.